Każ ġdid ta' COVID-19 f'pajjiżna f'dawn l-aħħar 24 siegħa. Minnaħa l-oħra, kompla jikber il-numru ta' persuni li fiequ mill-coronavirus, hekk kif 39 oħra kienu dikjarati li fiequ. Għaldaqstant, skont in-numri maħruġa mis-Supretendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, kollox in-numru ta' każi attivi f'Malta u ta' 241. Fl-ITU għatem rikoverata persuna waħda fil-waqt li fl-Isptar Mater Dei għatem 5 persuni rikoverati. Il-każ pożittiv li riżulta f'dawn l-aħħar 20 siegħa u ta' raġel Libjan ta' 31 sena li jgħix fil-komunità u li ma kellux sintomi. Il-persuni li jgħixu fl-istess dar qed jinżammu fi kwarantina. Fost il-persuni li fiequ mill-COVID-19 fl-aħħar 24 siegħa kien hemm 3 persuni li għandhom il-fuq minn 80 sena kif kort 3 titfal li żgħar minn 9 snin. Minkejja n-numru baxxi, il-Professur Gauci qed tibqa' tinsisti għal kawtela u biex ma nerħux mill-miżuri li hemm fis-seħħ bħalissa marbuta ma' social distancing. Dejjem nappellaw biex nibqgħu nsegwu l-miżuri li għandna. Għaliex meta aħna nitkellmu fuq social distancing, dawn dejjem il-miżuri għandhom jibqgħu jgħoddu. Għaliex importanti li hemm barra hemm ċans li jkun hemm iktar nies li qegħdin iġorru dan il-virus, allura inti ma tkunx taf ma' min tista' tiltaqa', allura dejjem inżommu il-bot minn xulxin u dejjem nipproteġu lil nies li huma vulnerabbli. Komplet ukoll ix-xejra dejjem tonqos ta' persuni li jmorru jagħmlu l-swab test, hekk kif dawn l-aħħar 24 siegħa kienu 641 persuna li marru għat-test. Il-Professur Gauci attribwixxi dan għal fatt li anqas nies qegħdin iċemplu fuq il-111. Konferm oħra mill-Professur Gauci hija dwar it-tnedija ta' Contact Tracing App b'mod volontarju li qed tiġi evalwata u diskussa ħalli tidnieda fil-jiem jew il-ġimgħat li ġejjin. Din tkun attivata fejn tkun qed timmonitora permezz ta' Bluetooth ma' min inti kellek kuntatt. Però iktar dettalji ta' din għaliex aħna għadna qegħdin naraw kif nu l-aħjar li nistgħu nagħmlu din il-Contact Tracing App u nkun nistgħu iktar imbagħad mla darba tiġi mnedija nkun nistgħu nħabbru eżatti kif tkun qed taħdem. Il-Professur Gauci konfermat illi r-rata ta' riproduzzjoni tal-virus f'pajjiżna qiegħda tonqos għal madwar persuna li tinfetta persuna waħda oħra biss. Minkejja dan, bħala supretendent ma tistax tirriskja li tiġi mewġa oħra ta' infezzjonijiet. Jekk inti tibda tara li n-numru ta' każijiet, il-reproduction rate jibda jiżdied, hemmhekk aħna nkun importanti ħafna li nnotaw għad is-sitwazzjoni għaliex aħna ma nistgħux nirriskjaw li jkollna firxa fil-popolazzjoni tagħna għaliex din tista' tfisser li jkollok nies li jimirdu, jista' jkollok nies li jimirdu jkollhom komplikazzjonijiet u jkollhom bżonn jidħlu l-isptar. F'każ li mewġa akbar tiġi, hija saħqet li hemm bosta miżuri ta' kontingenza preparati biex jikkontrollaw is-sitwazzjoni sabiex ma jiġrix bħal bosta każijiet li lil minn xtutna.